Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kellu messaġġ ta' fiduċja fil-poplu hekk kif bħalissa l-Gvern jagħti l-għajnuna tiegħu biex jittaffew l-isfidi li kull pajjiż qiegħed jaffaċċja. Fl-attività politika tal-ħadd fiċ-ċentru Laburista ta' Ħalaxa, Dr. Abela aċċenna għal dak li pajjiżna qed jesperjenza ekonomikament kawża tal-gwerra fl-Ukrajna. Quddiem dan kollu, il-Prim Ministru sqar li t-twemmin ta' dan il-Gvern jikkaratterizza il-politika li jimxi biha. Propju f'dal-mumenti ta' sfida fejn il-prinċipji tagħna, fejn it-twemmin tagħna joħroġ aktar bis-saħħa. It-twemmin li nagħtu priorità lin-nies. Huwa spjega kif fi ftit ta' żmien wara li l-isfida tal-pandemija bdiet baxxi rasa, il-mexxejja Ewropej bdew jiddiskutu sfida oħra daqstant kbira fil-forma tal-gwerra fl-Ukrajna. Filwaqt li reġa' esprima l-opinjoni tiegħu biex tirrenja l-paċi, Dr. Abela stqar kif il-prijorità tibqa' li l-Gvern għandu jieħu ħsieb lin-nies. U d-domanda oħra li ħarġet f'dak diskussjonijiet kienet nafu kemm il-Gvern qiegħed jgħin. Imma jekk is-sitwazzjoni se tieħu fit-tul, il-Gvern huwa f'qagħda li jibqa' jgħin b'dal mod tant b'saħħtu u r-risposta konsistenti u b'kunfidenza illi tajt dakinhar kienet li se nibqgħu nagħtu priorità lin-nies u li se nibqgħu ngħinu lin-nies. Dr. Abela elenka l-4 deċiżjonijiet importanti li ttieħdu fl-aħħar sena biex il-poplu ikun mejjun quddiem dawn l-isfidi. Tajna stabilità fil-prezzijiet tal-enerġija, tajna stabilità fil-prezzijiet tal-fuels, enna fil-prezzijiet tal-qmuħ u tal-ġwies u daħħalna wkoll mekkaniżmu addizzjonali biex jagħmel tajjeb għall-għoli tal-ħajja. Daw kollha kienu immirati biex jilqgħu kemm jista' jkun għall-impatt negattiv li ħalliet il-gwerra. Din l-għajnuna kienet innutata wkoll fi statistika li ħarġet aktar kmieni din il-ġimgħa. Reġa' kellna statistika li kienet waħda illi hija importanti ħafna u li turi kemm dan il-miżuri ta' sapport magħdudin flimkien qed iħallu l-effett illi huwa meħtieġ. Pajjiżna għandu waħda mill-inqas rata ta' inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea kollha. Dr. Abela temm id-diskors tiegħu billi sostna li jkunu xi jkunu l-sfidi pajjiżna jista' jelibhom. Kellna sfidi kbar, elibnihom kollha f'dajtuni biex it-tajjeb nibnu fuqu u hekk sejrin nagħmlu u se nibqgħu nagħmlu dan fi żmien li ġej għaliex dan huwa pajjiż mimli potenzjal, dan pajjiż fejn irridu li kulħadd jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu, dan pajjiż sabiħ li għandna fiduċja sħiħa fih. Grazzi.